L-ebda membru tal-kabinet ma kien komdu jgħid illi se jkun qed jattendi flimkien mal-miġġema illi uffiċjali tal-Gvern tal-Labor qed isejħu sabiex nhar it-tlieta filgħodu jinġabru quddiem il-qorti b'turija ta' solidarjetà mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Appell li qed isir minn nies bħal Manuel Kuxkieri, Jason McAuliffe, l-avukat Charlon Guder u oħrajn. It-tlieta wara nofsinhar Net News kien barra Kastilja jistenna l-membri tal-Gvern wara l-laqgħa tal-kabinet fejn staqsejna lil uħud minn deputati Laburisti se jkunu qed jagħmlu ġimgħa oħra. Iżda ħadd minnhom ma qal illi se jkun qed jattendi. Inti ħadd attendi il-laqgħa nhar it-tlieta? Jiena naħdem biex inġibu l-appoġġ popolari. Ma ħadd attendi jew le? Mbagħad tkun taf. Ma tistax tweġibni jekk se tkun qed tattendi? Nappella għall-kalma u jien minix nirreaġixxi għall-ebda provokazzjoni. Nhar it-tlieta se tkun qed tattendi quddiem il-qorti? Għandek messaġġ għal min se jkun qed jattendi? Għandekx messaġġ? Nappella għal kulħadd isom il-kalma. F'dan il-pajjiż naħseb kulħadd meta jesprimi l-opinjoni tiegħu l-importanti li jżomm il-kalma. L-opinjoni tiegħek x'inhi dwar di ġifieri? Francesco, il-tweġiba tiegħi hija propju dak illi tajtek. Jiena ngħid lil Maltin u Lawċin sabiex jagħtu solidarjetà lil Bernard Grek. Kulħadd għandu dritt jesprimi l-opinjoni tiegħu, ovvjament. Da għandu kollox isir jekk persuna tkun ħassir mod kawt. L-aqwa messaġġ nistgħu nagħtu huwa fit-8 ta' Ġunju li nivvotaw il-Partit Laburista biex inkomplu għaddejjin bil-ħidma favur pajjiżna. Sewwa min tkun hemm? Nerġa' ngħid l-importanti li nżommu l-kalma. Tipprovoka lin-nies x'jagħmlu xi ħaġa li m'għandix issir. Ġifieri ejja nħallu u nibqgħu dejjem bil-kalma. Llum ġimgħa quddiem il-qorti, ħadd attendi? Bħallum ġimgħa x'ikun? Tlieta. Tlieta 28. Ħankun qiegħed Brussell xogħol tal-Gvern ta'. U x'inhu l-appell għal min se jkun se jattendi? Ħankun qiegħed Brussell xogħol tal-Gvern. Dek x'appell għal min se jkun qed jattendi? Huwa evidenti illi l-Gvern tant jinsab taħt pressjoni li spiċċa jappella għal kalma madankollu ebda messaġġ ta' solidarjetà ma' Muscat u sħabu. Filwaqt illi xkluna u fern minsija għal kollox minn sħabu. Joseph Muscat se jitressa l-qorti fit-28 ta' Mejju akkużat bi frodi u ħasil ta' flus fost oħrajn. Huwa propju għalhekk illi Manuel Kuxkieri u oħrajn qed isejħu għal laqgħa ta' solidarjetà. Iżda fl-istess waqt abbandunaw għal kollox lil Keith Schembri u lil Konrad Mizzi kif ukoll b'mod tal-għaġeb lid-deputat preżenti Chris Fern.